il-Big Band Brothers, grupp mużikali Malti illi beda fl-2006. Big Band Brothers issa ħanalqu 7 sena flimkien, bdejna b'setup ħafna eżar, illum qegħdin b'setup ħafna ikbar, qegħdin 18 min nies, setup ta' big band tradizzjonali antika bħal ta' Frank Sinatra li tinkludi saxophones, trumpets, trombones u rhythm section, kant. Minn dak iż-żmien il-membri ta' dan il-grupp mużikali qatt ma ħarsu lura. Apparti spettaklu diversi attivitajiet f'Malta, il-Big Band Brothers ta' wirjiet live fil-Portugal, Sqallija, Londra, Liverpool u anka f'Istanbul. Issa wasal il-moment fejn nidew ukoll l-ewwel album tagħhom bl-isem ta' Ftakar. Dan l-album kien jitlob riċerka estensiva dwar mużika u kanzunetti Maltin, uħud minnhom lillum għadhom jinstemaw fil-waqt li oħrajn intisew ma' żmien. Ftakar huwa kollezzjoni ta' 12 kanzunetta antika Maltin li żammejna l-lirika u l-melodija oriġinali, però arranġament ġdid iktar modern bi produzzjoni iktar moderna. Fost is-suċċessi mużikali li f'dan l-album ingħataw libsa aktar moderna hemm Il-Kaċċatur, L-aħħar bidwi f'Wiet il-Għasel, Xemx u Fejn tħobb il-qalb. Il-kanzunetti huma mis-snin 30 sa kanzunetti anka iktar riċenti huma rekordjati kollha bil-Big Band, produzzjoni Maltija, dimna wkoll mal-kompożituri u l-kantanti oriġinali tal-kompożituri, awturi u kantanti oriġinali. F'dan l-album li sar realtà bajnuna mill-Fond Malti tal-Arti u mill-kumpanija Red Touch Phone hemm ukoll l-involviment ta' artisti internazzjonali bħal Maestro Wayne Marshall. Il-Big Band Brothers se jieħdu sehem fl-attività Festa Familja li se tittella mill-kumpanija One Productions fil-Park Nazzjonali f'Taqali nhar il-ġimgħa li ġej. L-aħħar bidwi f'Wiet il-Għasel u jien